fuq il-mobile jew computer, mur fuq Google u fittex Europass CV. Mur fuq Circle Invite Europass u għafas fuq oħloq il-CV tijak online. Għazel il-lingwa li ti preferi. Imla d-detalji tijak u fejn mandekx informazzjoni ħalli vojt. Evita li tħalli barra informazzjoni dwar l-email, il-numru tal-telefon u l-mobile. Dawn huma meħtieġa biex jikkuntattjawk lura. Indirizz elektroniku tajjeb ikun jinkludi l-isem, il-kunjom u xi numri. Tinkludix laqmijiet, timijiet tal-futbol jew affarijiet oħra li tista' tiġi ġġudikata fuqhom għabbażi it-twemmin, l-ideoloġiji jew is-simpatiji tiegħek. Jekk trid, inkludi wkoll ritratt. Iżdara li ma jiddiskriminax favurik jew kontrik. Le, dak mhux tajjeb, ritratt tad-data tas-CV huwa bħal dak tal-passaport. Fis-sezzjoni dwar it-tip ta' applikazzjoni, għażel impjieg li qed tapplika għalih u mill-parti dwar id-deskrizzjoni għażel l-impjieg mill-lista provduta. Fis-sezzjoni dwar l-esperjenza tax-xogħol, niżżel ix-xogħlijiet li kellek u x'kienu l-irwoli tiegħek. Niżżel id-data sħiħa ta' meta bdejt u temmejt l-impjieg li kellek. Jekk ma tafx id-data ta' meta bdejt jew spiċċajt, ma jimpurtax, però qis li tinkludi x-xahar u s-sena. F'każ li għadek taħdem fl-istess impjieg, għafas fuq għadu għaddej. Speċifika il-pożizzjoni li kellek billi tażel mill-lista provduta jew billi tiktiba manualment. Niżżel id-dettalji minn kien ħadmek, minn kien responsabbli minnek u d-dettalji oħra. Bħal ngħidu aħna l-isem u l-kunjom u l-indirizz. Għati wkoll id-deskrizzjoni ta' responsabilità li kellek. Iċċekkja sew bi żgur ma jkollok żbali. Qiegħed l-impjieg f'ordni kronoloġika. Bl-iktar esperjenza riċenti fin-naħa ta' fuq tal-lista. Meta jkollok ammont konsiderevoli ta' snin bħal-esperjenza tax-xogħol, niżżel biss l-esperjenzi rilevanti għall-impjieg li tkun qed tapplika għalih. Kun żgur li l-iktar impjieg riċenti dejjem ikun imniżżel. Jekk għad ikken switchajt l-iskola u għadek limitat jew limitata fl-esperjenza tax-xogħol, iżda jkellek xi esperjenza ta' xi job exposure waqt is-sekondarja jew għand lill-familjari tiegħek f'xi negozju, niżżel din l-esperjenza hawnhekk biex turi li għandek idea kif ikun ambjent tax-xogħol. Fis-sezzjoni dwar l-esperjenza edukattiva, niżżel il-kwalifiċi akademiċi tiegħek. Niżżel id-data sħiħa ta' meta bdejt u temmejt il-kors. F'każ li l-kors għadu ma spiċċax, għafas fuq għadu għaddej. Tinsiex, poġġi l-iktar kors riċenti fuq in-naħa ta' fuq tal-lista. Niżżel it-titli taċ-ċertifikati li għandek skont l-isem indikat fuqhom. Niżżel ukoll id-dettalji tal-istituzzjoni li ħarġitlek iċ-ċertifikat. U indika l-livell ta' ċertifikat skont il-qafas Ewropew tal-kwalifiki. Niżżel ukoll is-suġġetti li studjajt u l-grad tagħhom. Is-sezzjoni dwar l-lingwi nattivi tiegħek tgħinek tindika l-lingwi li inti taf tikkomunika bihom. Jekk taf lingwi oħrajn, indikhom hawn flimkien mal-livell ta' kemm taf tuża tajjeb il-lingwa f'dak li jirrigwardja il-fejm, il-qari, is-smieħ, it-taħdit u l-kitba. Ara n-noti apposta għax il-livell tal-profiċjenza jivarjaw. Indika l-livell ta' kwalifiċi li għandek f'dawn il-lingwi li taf u li mhumiex il-sin nattiv tiegħek. Fis-CV indika jekk intix parti minn xi soċjetà, organizzazzjoni volontarja, gruppi informali, ecc. U jekk tokkupax xi kariga partikolari, niżżel ukoll xi delizzi u interessi oħra. Ħiliet oħra li ta' min jikteb dwarhom jinkludi ħiliet komunikattivi, ħiliet organizzattivi, maniġerjali, ħiliet marbutin max-xogħol u ħiliet diġitali. M'hemmx għalfejn timla kull waħda minn dawn il-ħiliet. Biss iktar ma tipprovdi l-informazzjoni fuq il-ħiliet tiegħek iktar aħjar. Fil-ġenb tal-iskrin fuq id-naħa tal-lemin hemm lista ta' għażliet oħra li tista' tinkludi fis-CV tiegħek. Fost dawn wieħed jista' jsib sezzjoni ddedikata għall-liċenzja tas-sewqan. Wara tkun imlejt is-CV tiegħek, kun żgur li tissejvjahom forma ta' PDF. Dan huwa mesa sigurta biex ħadd ma jibdillek l-informazzjoni u jgħinek biex tkun tista' taċċessa s-CV tiegħek fil-futur. Kun żgur li tissejvja wkoll kopja tas-CV tiegħek fuq mezz ieħor barra l-kompjuter tiegħek. Jekk imlejt is-CV tiegħek fuq kompjuter li jintuża mill-pubbliku, kun żgur li wara li tkun issejvjajt kopja tas-CV tiegħek, tafas fuq il-buttuna biex tħassar li tinsab fuq il-lemin tal-iskrin. Jekk ikollok cloud storage mill-editur tal-Europass, tista' tibgħat is-CV tiegħek lil xi ħadd li tafda biex jiċċekjahielek u jagħtik l-opinjoni tiegħu dwarha. Żov moħħok li f'kwalunkwe ħin inti tista' tirrivoka l-aċċess għal din il-persuna. Fuq xelluk tal-iskrin għandek issib buttuna li twaslek għal 5 prinċipi għal CV tajba. Tihom daqqatajn u żommhom f'moħħu.